جبارتنا فلمكين مولين كلمتك مقدسة طالب وهدالينا قد بالجسم تبنك ماي فين ملي مهابة فين ميلادا امتا مارين تولين امين تشفيرو. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Spiritu Santu. Grazzja lilkom muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Ħut il-għażiż illum qegħdin nofru dil qudiesa għar-Roħ Salvatore u Giuseppe Gauci. Jew nitħejjew għal din il-laqgħa mal-mulej billi tolbu maħfra lilu għal kull nuqqas li stajna għamilna. Int li tiftaħ dirajk lil-midinbin u taħfrilhom, mulej ħniena. Inti raj tajjeb li tara fin-nax tiegħek, Kristu ħniena. Int li dejjem tfittex in-naġa l-mitlufa, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna, biwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, aħna qegħdin nagħtu qima lill-misteru tal-qawmien tal-mulej għall-ħajja. Għamel li jkun jistħoqilna nġarbu l-ferħ tal-fidwa tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien dawk li kienu xterdu minħabba l-persekuzzjoni li kienet qamet minħabba li Stifnu wasal sal-Feliċja, sa Ċipru u s'Antjokja u ma kienu jxandru l-kelma lil ħadd ħlief lil-lud biss. Imma xi wħud minnhom kienu minn Ċipru u minn Ċireni. U dawn meta ġew Antjokja bew jkellmu l-koll il-Griegi u jxandrulhom l-Evanġelu tal-mulej Ġesu. U wit il-mulej kienet magħhom u kbir killat ta' dawk li jemnu u daru lejn il-mulej. L-aħbar ta' dan waslet f'udnejn il-Knisja ta' Ġerusalemm u għalhekk bagħtu lil Barnabas Antjokja. Meta dan wasal u ra il-grazzja ta' Alla, feraħ u beda jħeġġiġhom biex jibqgħu brieda sħiħa maqudin fil-mulej. Għax hu kien raġel tajjeb, mimli bl-Ispirtu Santu u bil-fidi. U l-ġemma kbira ta' nies ingħaqdet mal-mulej. Imbagħad Barnaba telaq lejn Tarsu ifittex il-Sawl u meta sabu ħadu Antjokja. Għaddew sena sħiħa flimkien fil-Knisja u għalmu kotra kbira ta' nies. Kien f'Antjokja li d-dixxipli għall-ewwel darba sejħulhom Kristjani. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Faħru l-mulej intom ġnus kollha. Il-mulej ben għal Sijon fuq l-għoljiet imqazza u jħobb il-bibien tagħha aktar mill-lamajjar kollha ta' Ġakob, qobel ta' Alla, ħwejjeż bih u jgħid fuqek. Not ir-Raħab u l-Babilonja ma' dawk li jarfuni. Araw in-nies tal-Filistja, Tir u l-Etjopja, dawn twildu hemm. U għal Sijon jingħad il-koll il-wieħed u l-ieħor twildu fija, u Alla l-għoli jinnifsu u wettaqa f'posta. Jikteb il-mulej il-ktieb tal-popli. Dan il-ktieb hemm u jannu huma u jisfnu
dawk kollha li jagħmru fik. Faħru l-mulej intom ġnus kollha. Alleluja, alleluja. In-nax tiegħi jisemgħu leħni jgħid il-mulej u jien narafhom u huma jimxu warajja. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'Ġerusalemm ħabtet il-festa tal-konsagrazzjoni tat-Tempju. Kienet ix-xitwa u Ġesu kien miexi min-naħa l-oħra tat-Tempju fil-loġġa ta' Salamun. Illu daru miegħu u qalulu: kemm se ddum taqtgħalna ruħna, jekk int il-Messija għejdilna ċaru tont. Weġibhom Ġesu: qedtilkom u intom ma temnux. L-emejjel li nagħmel jien f'isem missieri jiġdu għalija. Iżda intom ma temnux, għax m'intomx min-naġ tiegħi. In-naġ tiegħi jisemgħu leħni u jien narafhom u huma jimxu warajja. U jien nagħtihom il-ħajja ta' dejjem. Huma ma jintilfu qatt u minn idejja ma jaħtofhom li qatt. Missieri li tahom li u akbar minn kulħadd u ħadd ma jista' jaħtafhom minn id il-missier. Jiena u l-missier aħna ħaġa waħda. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Hekk il-qari tal-lum nibdew mill-Atti tal-Apostli jerġa' jlaqqana mal-Knisja tal-bidu. U għadin nindunaw li l-Knisja l-Ispirtu qed jieħu lid-dixxipli tiegħu biex jimxu u mhux biss jgħaddu l-fidi ta' Ġesu lil-Lut imma lil kulħadd. Il-fidi ta' Ġesu u l-Ispirtu li wassalna għand Ġesu jonfoħ fejn iritu. Ekku kif semmejna wkoll il-bieraħ ħaġa sabiħa tal-Knisja tal-bidu hi li hi miftuħa, hi flessibbli biex tmur lil hemm minn dak li kienet imdorrija tagħmel u timxi u taħdem skont fejn jurija l-Ispirtu. Hemm dik il-flessibilità. U da wieħed mid-doni li għandna bżonn bħala Knisja, bħala individwi, li aħna nkunu flessibbli biex nimxu fejn jeħodna l-Ispirtu. Imbagħad għandna il-Vanġelu. Il-Vanġelu li jkompli jurina li in-naġ jisimgħu il-leħen tar-raj. In-naġ tiegħi jisimgħu leħni u jien narafhom u huma jimxu warajja. Ejjew nitolbu l-mulej li aħna nkunu kapaċi nisimgħu il-leħen tiegħu, li nkunu kapaċi nimxu warah. U b'dan il-mod, kif qalinna Ġesu stess jien u l-missier aħna ħaġa waħda, aħna wkoll inkomplu nkunu maqudin u nsiru ħaġa waħda mal-missier. Jekk naraw il-ħajja ta' Ġesu, mill-bidunet tal-ħajja tiegħu kien ifittex ir-rieda tal-missier. Sa mindu kien tifel żgħir. Ma tafux li għandi nkun f'dak li ta' missieri għal l-Ommu Marija. Kien dejjem ifittex ir-rieda tal-missier sal-aħħar mument ta' ħajtu. Ejjew nitolbuh u jagħtina l-grazzja biex bħalu fuq l-eżempju ta' Ġesu aħna wkoll nfittxu li nagħmlu r-rieda tal-missier fiċ-ċirkustanzi żgħar li fihom ngħixu, fil-ħajja tagħna ta' kuljum. U lek jew issa noqogħdu ftit mument fi skiet u nitolbu l-mulej jgħinna biex narfu r-rieda tiegħu fis-sitwazzjoni li qegħdin ngħixu. Anki jekk qegħdin id-dar ma nistgħux noħorġu ħafna. Żgur li Alla l-missier għandu pjan anki għalina f'dik ċirkustanza. Ejjew nitolbuh jibgħat l-Ispirtu tiegħu fina biex narfuha. Fi skiet nitolbu fuq dan. U jew issa hu t-leżis irresqu talbina l-missierna tas-sema li dejjem jismana.
Ejjew nitolbu għalina l-koll biex fuq l-eżempju ta' Ġesu inkomplu dejjem niskopru r-rieda tal-Missier għalina. Biex fuq l-eżempju tal-ewwel Knisja nkunu attenti għal dak li jnabbaħna l-Ispirtu u nkunu flessibbli biex nagħmlu dak li jurina hu u mhux nifqu biss ma' tradizzjoni. Ejjew nitolbu wkoll għal morda kollha, għal dawk li jieħdu ħsiebhom, għal dawk li qegħdin imutu minħabba l-coronavirus, għal dawk li qegħdin f'pajjiżi janqas ix-xurtjati minnha fejn il-mezzi huma nieqsa. Ejjew nitolbu għalihom biex il-mulej jaqaf magħhom u biex jipprovdilhom mezzi ħalli l-mediċina u l-għajnuna taslilhom. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Amen. Jitolbu tibri s-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej miedejk sagrifiċċju għat-tifħir il-glorja ta' ismu. Għati ġiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina mulej li dawn il-misteri tal-għajt jgħanluna dejjem ħalli rroddulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bl-għeda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iż-żaffer ħakbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna il-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinxġulek innu ta' glorja u bl-għeda itennulek. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għola ta' smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għola ta' smawiet. Għaddejs tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik laħal kalċi reġrat il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek
nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalġ tas-salvazzjoni, u rrodulek ħajr, għax għoġbok tilqana qudiemek biex naqdu. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jenna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'Salvatore u Giuseppi, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Umm Alla Marija, żewġa Giuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru l-minuħa għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwied. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek, inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Kristu għamil mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Kristu għamil mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Lil-Kristu tal-ħdejja, jissid wis-sultan, Rebi fuq il-mewt, qawwiet u setan, nannu għalenija, glorja u forija. Kristu għamil mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Mal-anġlu li jasses il-qabar miftuħ li juri lin-nisa il-post feqedu. Nannu għalenija, glorja u forija.
du salet han høy. Halleluja. Ejjew issa flimkien namlu t-qarbina tax-xewqa. O Ġesu, jiena nemmen li inti nsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni fl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Isma' mulej it-talb tagħna biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa li bija ċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'dej il-ħajja u ħejjuna għall-għena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Għandna l-avviżi mħabbada ta' kif tafu għada nibdew l-erbat fis-santwarju tal-Madonna ta' Pinu. Hekk għal dan il-għan ser ikollna x-xandiriet kemm fuq il-Facebook page kif ukoll fuq il-YouTube ta' Djoċesi. Ix-xandiriet ser ikunu dawn. Għada fit-8:09 ta' filgħodu ikonna l-quddisa bil-ħsieb u wara fid-9:09 ikollna sija adorazzjoni fiskiet. Imbagħad fis-6 ta' filgħaxija ikonna r-rużarju rrekordjat mill-familji ta' tfal tal-iskejjel u l-għaqdiet u fis-6:09 ta' filgħaxija jkollna mill-ġdid qudies oħra bil-ħsieb u wara eżatt wara l-quddisa ikonna adorazzjoni fiskiet li tistgħu ssegwuha wkoll permezz tal-YouTube u tal-Facebook. Imbagħad ingħalqu fis-7:09 ta' filgħaxija bit-talba ta' filgħaxija u l-barka sagramentali. Inħeġġukom biex tiġu għal dawk li jiġu pellegrinaġġ bil-mixi, il-Madonna wkoll ser tkun fuq it-suntier tas-santwarju quddiem il-bieb fejn tistgħu tagħmlu t-talba tagħkom minn hemmhekk, anke mill-karozzi. Il-mulej magħkom. U iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej. U jew issa nduru lejn Omna Marija u ngħidu flimkien it-tlet Ava Marijiet li talbitna nitolbu minn dan is-santwarju tagħha. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftiek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftiek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliema lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftiek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-maqdes ta' Pinu, il-firxet id-dija, li tixet imħabtek, tana Marija. Ave, Ave, Ave Maria,
il-maqdes ta' pienu, il-firxet id-dija, li tixet imħabetek, tana Marija.